Robert Abela għadu maċċettax l-istedina ta' Bernard Gregg biex is-sibt li ġej tieqaf għal-ġurnata il-kampanja elettorali biex il-poplu jingħaqad f'marċ ta' solidarjetà mal-poplu Ukren fid-dawl tal-gwerra li għaddejja bħalissa. Stidint bl-akbar responsabilità lil Robert Abela u lill-mexxejja l-oħra biex flimkien nagħmlu mixja dimostrazzjoni ta' paċi nazzjonali biex nuru li Malta waħda maquda qiegħda qalba mal-Ukrajna. U x'taħsbu li kienet ir-reazzjoni? Xejn, għaliex? Għax ma kellux miktuba fuq in-notes. Il-verità hija li għandna Prim Ministru li huwa ndeċiż, Prim Ministru li ma jafx jiddeċidi lanqas li jilqa' stedina nobli biex flimkien nagħmlu mixja nazzjonali ta' paċi. Fil-Gargur, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif danu l-istess Prim Ministru li numru ta' ġimgħat ilu meta bdiet il-gwerra għalilna li din mhux se taffettwa lil pajjiżna. Bernard Gregg saħaq li issa ġimgħat wara Robert Abela qed jirrealizza li anke dan jaffettwa lil pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li propju għalhekk għandna bżonn tmexxija differenti, tmexxija serja li mhux biss ittejjeb il-ħajja tal-poplu Malti u Awċi imma tmexxija li tindirizza l-problemi u tipprepara għalihom. U allura lek hemm bżonn tmexxija matura, tmexxija serja, tmexxija ta' grupp ta' tim ta' nies illi għandhom idea tajba kif jistgħu mhux biss jitejbu l-ħajja tiegħek, ma kif jistgħu jaħsbu, jantiċipaw il-problemi u jindirizzawhom. Hekk minna meta kollna fil-gvern, meta kien hemm il-kriżi tal-Libja, omna għall-okkażjoni, il-poplu Malti kollu għam għall-okkażjoni għax kien hemm pari dejn sodi fit-tmun. U hekk se nkunu qegħdin nagħmlu kull meta ikun hemm bżonn għaliex dan il-pajjiż għandu bżonn għal darb'oħra mexxejja illi mhux moħħhom biex jitmejlu bil-politika, mhux moħħhom biex jattakkaw, biex jikkritikaw, biex jitellgħu billboards negattivi, dawn saru partit negattiv, imma għandhom bżonn mexxejja li jħarsu il-qudiem u jagħtuk il-futur ta' opportunitajiet li inti jixraqlek. Intant, qabel din l-attività politika fil-Gargur, il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar diversi ħwienet fil-lokalità ta' San Pawl il-Baħar fejn kellu l-okkażjoni jiltaqa' max-xerrejja kif ukoll sidien tal-ħwienet u tkellem magħhom dwar il-proposta ta' 40 miljun euro f'għajnuna għan-negozji sabiex jittaffa l-pis tal-għoli tal-ħajja. Huwa kien akkumpanjat minn diversi kandidati li se jkontestaw l-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Nazzjonalista fuq it-12 il-distrett.